L-għodwa tajba. Il-Knisja f'Malta tifraħ u tirringrazzja lil Alla li llum is-Sibt 20 ta' April se jkollna 3 saċerdoti ġodda. Malcolm John Saliba mill-parroċċa ta' Santa Marija Mtella s-Sema f'Ħattart, Karl Andrew Xkembri mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija fil-Mellieħa u Rob Rizzo mill-Kumpanija ta' Ġesu, Ġeżwita. Huma se jiġu ordnati saċerdoti mill-Arċisqof Charles Cicluna fil-preżenza ta' qatt ta' saċerdoti oħra, raba u ħbieb. Matul dan ir-rit tal-ordinazzjoni huma se jagħmlu l-wediet tagħhom lill-Alla u jimteddu mal-art waqt il-litanija tal-qaddisin biex aħna nitolbu għalihom. Imbagħad l-Arċisqof ser jidilkilhom idejhom biż-żejt tal-Griżma li tfisser il-konsagrazzjoni tagħhom u jagħtihom il-ħobbs u l-inbit, l-offerta tal-poplu ta' Alla li minn issa l-qudiem huma jibdlu fil-ġisem u d-demm ta' Kristu waqt kull quddiesa li jiċċelebraw.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to all our friends from abroad, especially members of the great Ignatian family of the Jesuits, and also friends of our deacons who are going to be ordained priests today. Merhaba, as we say in Maltese. Aħna nagħtu il-paċi ta' Ġesu lil xulxin, ejjew nitolbu il-paċi kbira tal-qalb li tiġi mill-maħfra li titrasforma il-ħajja kollha tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et interat hominibus bone voluntatis. Benedicimus te. Glorificamus te.
Tu solus altissimus, Iesu Christe. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tinqeda bil-Ministeru tas-Saċerdoti biex tmexxi lil poplu tiegħek. Għati lil dawn id-djakni tal-Knisja tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-uffiċċju tal-Presbiterat li jaqduk sal-aħħar skont ir-rieda imqazza tiegħek biex bil-ministeru u l-ħajja tagħhom iseħħilhom iħabbirku għall-glorja ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-Knisja kienet fis-sliem fil-Ludija u l-Galilija u s-Sammarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l quddiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fil-qatt bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Ġara li Pietru huwa u jduru dawk l-inħawi kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu joqogħdu lidda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Enea li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Pietru qallu, Enea, Ġesu Kristu jfejqek, u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih qam. In-nies kollha li kienu joqogħdu fl-idda u f'Saron rawh u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mid-dixxipli jisimha Tabita, isem li jfisser għażiela. Kienet mara tagħmel ħafna opri ta' karità u mejjel tajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet, kefnuha u qedwa fil-kamra ta' fuq. Billi l-idda tiġi qrib Ġaffa, id-dixxipli, meta semgħu li Pietru kien hemm, batulu żewġ tirġiel jitolbuh u jgħidulu iddumx ma tiġi sa'għandna. Minnu fih Pietru qam u telaq magħhom. Kif wasal, tellawh fil-kamra ta' fuq u r-Romol kollha daru miegħu, jibku u juruh lill-biesi u l-imnatar li kienet għamlitilhom Tabita meta kienet għadha magħhom. Pietru bat lil kulħadd il-barra u niżel għal kull btejh jitlob. Imbagħad dar lejn il-katavru u qal Tabita, Hi fetħet għajnejha u malli rat lil Pietru qamet bil-qiegħda. Pietru ta' idu u qajjimha. Sejjaħ imbagħad lill-qaddisin u r-Romol u tajjilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf b'dan u ħafna jemmnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Noll il-kalġi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ ngħidu flimkien. Xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Intemm lill-mulej il-wedjiet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu ngħidu flimkien. Xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Iva, mulej, jien qaddejtiek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt l-irbit tiegħi lilek nofri sagrifiċċju ta' il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Ngħidu flimkien, xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħu. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu.
Eżis, nitlob lill presbiteri li hemm fostkom bħala presbiteru jien ukoll, xut ta' tbatijiet ta' Kristu u bħala wieħed li għandu semm mis-seb li għad irid jidher. Iraw il-merħla ta' Alla li hi f'idejkom, ħudu ħsiebha, mhux bil-fors imma bil-qalb kif irid Alla. Għax għall-qlieħ baxx iżda mħeġġa mill-imħabba, mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li nataw f'idejkom, imma billi tkunu ta' eżempju għall-merħla. U mbagħad, meta jidher il-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tas-sepp, magħmula minn wart li qatt ma jitbil. Hekk ukoll intom iż-żgħażagħ oqgħodu għall-kelma tal-presbiteri. Il-kol kemm mintkom imbagħad ilbsu l-umiltà ta' xulxin, għax Alla jeqfilhom lill-kburin, imma lillum li jagħtihom il-grazzja. Kunu mela umli taħt lid setana ta' Alla biex hu jferraħkom meta jkun il-waqt. Ixtu fuq l-ħsibijiet kollha tagħkom għax hu jaħseb fikom. Kunu meqjusa u għassu. L-għadu tagħkom ix-xitan isu il-jun jgħajjat, idur u jfittex il-min se jibla. Iqfulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess dbatijiet tagħkom. U mbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li jsejħilkom għall glorja tiegħu ta' dejjem fi Kristu u innifsu jerġa' jġeddidkom, iwettaqkom, iseħħaħkom u jġeddidkom fis-sod. Tiegħu is-seta għal dejjem, il-kelma tal-mulej. Il-mulej jkun fommu f'qalbi x'għandha kif tixtaq l-Evanġelju mal-Kristjan. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna dixxipli tiegħu malli semgħuh qalu qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dan il-kliem qed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel.
u l-Ispirtu li jagħti l-ħajja. Il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li jemnu u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom, kien għalhekk li jien qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta dixxipli tiegħu telquh ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax, tidux titilqu intom ukoll. Wieġbu x'mun Pietru, mulej, għand min imorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, u aħna minna u għarafna li int il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Jersqu dawk li se jordnaw presbiteri. Rob Rizzo tas-Soċjetà ta' Ġesu. Hawn jien. Melkim Saliba mill-parroċċa ta' Ħattart. Hawn jien. Karl Andrew Xkembri mill-parroċċa tal-Mellieħa. Hawn jien. Missier omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal ħidma tal-presbiterat. Taf jistoqilhomx. Jiena nixed li mill-istħarriġ li sar fuqhom fost il-poplu Nisrani u mill-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tal-presbiterat. Inroddu ħajr lil Alla. Jekk taqblu tista' tagħtuhom ċabċipa. Alla li jagħti kull grazzja jisejħilkom għal glorja tiegħu ta' dejjem fi Kristu. U nnifsu jerġa' iġeddidkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod għax tiegħu jisseta' għal dejjem. Alla li jagħti kull grazzja li sejħilkom għal glorja tiegħu. Intom qegħdinaw eżis ħuti djakni li minnaw ftit ieħor bitqejt ta' jdejja bil-kelma tat-talba tal-konsagrazzjoni siru saċerdoti. Intom xhieda tal-grazzi li jagħti Alla. Intom xhieda ta' Alla li jagħti kull grazzja.
ifmu li intom imsejħin għal glorja tiegħu ta' dejjem fi Kristu. Mhux il-Ġiżwita biss li dejjem jikteb AMDG ad majorem Dei gloriam, imma l-kol kemm aħna imsejħin għal glorja tiegħu. Kull wieħed minna, biex ma ngħidx kull wieħed waħda minna, met nitkellem fuqna imsejħin għas-saċerdozju b'mod speċjali llum. Aħna opra xogħol tal-grazzja ta' Alla, tal-imħabba mogħtija b'xejn u li ma tfittex xejn lura ħlief li tinħabb, imħabba li tqanqal imħabba. Ir-risposta tagħkom hija tweġiba għall-imħabba. U la hija tweġiba għall-imħabba trid tkun tweġiba ta' mħabba. Innutaw lil Pietru li huwa l-protagonista tal-qari tal-lum, għax kull qari hemm il-preżenza ta' Pietru. Intom imsejħin bħala presbiteri li tiraw il-merħla tal-mulej bil-qalb, imħeġġa mill-imħabba jgħid, bil-qalb, ex corde, imħeġġa mill-imħabba. Intom imsejħin biex tkunu eżempju. U San Pietru iwissina mill-kontradizzjoni ta' dan kollu. Meta l-motivazzjoni tagħna tkun jgħid il-ħbax li naħkmu bil-qawwa. Imma intom dejjem ftakru li kull jum ta' ħajjitkom irid ikun risposta ta' mħabba għall-imħabba. Għall-imħabba ta' Ġesu għalina, għall-imħabba ta' Alla għalikom. Ġesu kontinwament iħallina liberi. Titu xtitilqgħu intom ukoll. Għadna fil-bidu ħudu paċenzja. Id-deċiżjoni li se tikkonfermaw quddiem il-poplu mhijiex ad tempus, imma risposta ta' mħabba dejjema għal imħabba dejjema. Mulej għand min immorru. Il-ħajja tagħkom, ix-xhieda tagħkom lilna membri tal-poplu ta' Alla, lili, lill-presbiteri sħabkom, lill-poplu għażiż ta' Alla, ix-xhieda tagħkom lilna trid tkun din il-mistoqsija li jagħmel Pietru lil Ġesu. Għand min tridna mmorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex il-poplu jekk jara fikom biss filantropi, jew fundraisers, jew operaturi soċjali, mhux bil-fors jarakom tindikaw lil Ġesu. Imma f'kull opra tagħkom, anke meta l-ministeru tagħkom iwassalkom tagħmlu affarijiet li qatt ma ħlomtuhom li tagħmlu u li ma tistgħux toħolmuhom illum, il-ministeru tagħkom li se jlaqqakom ma' tant nies, ma' tant sitwazzjonijiet, iwaslilkom ma' libat trofijiet tad-dinja mod speċjali tkun Ġiżwita. Irid ikun dejjem ministeru li l-umanità jagħtiha risposta. Għand min għandna mmorru jekk mhux għand Ġesu. Inti u mulej għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem.
Mhux il-kliem tal-ħajja, imma l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U aħna emminna u għarafna li inti il-qaddis ta' Alla. Emmint u għaraft. Naf f'min emmint. Kolli taraf hija li tidħol f'intimità, li tifhem il-ġewwieni, il-qalb ta' Ġesu, li tidħol fil-misteru tagħha u temmen għax għaraft u għax għaraft tħobb. Pietru fis-servizz tiegħu lill-komunità jirrepeti l-ġesti ta' fejqan tal-imgħallem. Jifejjaq lil-Enea, ir-raġel mifluġ, u jqajjem lil Tabita jew Tabita mill-mewt. Jalla intom fil-ministeru tagħkom tkomplu il-missjoni ta' fejqan inaugurata mill-Ispiritu tal-Mulej f'Ġesu Kristu. Bagħtni nwassal il-ħelsien lill-imjasrin, id-dawl mill-ġdid lill-omja, inxandar u nniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej. Min jaf kemm se tiltaqgħu ma' Enea fil-ħajja tagħkom bħala saċerdoti. Nies li fil-ħajja spiritwali iħossuhom mifluġa, bla saħħa u bl-interċessjoni, bl-eżempju tagħkom, bil-gwida tagħkom. Dawħutna mifluġin spiritwalment, mixħutin fis-sodda tal-vizzju, tal-mart u tad-dnub, jisimgħu minn għandkom il-kelma li qal Pietru: Enea, Ġesu Kristu jfejqek. Hekk tagħmel inti. Kull meta fis-sagrament tal-qrar lil xi ħadd minħutna tgħidlu mur nubietek maħfura, jiena naħfirlek. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Ġesu Kristu jfejqek. U ifrex is-sodda inti stess. Bil-qawwa tas-saċerdozju mogħtija lilkom għas-servizz tal-poplu. Il-Mulej jinqeda bikom biex iwassal il-ħajja fejn hemm il-mewt. U jinqeda bikom ukoll biex il-kultura tal-mewt li donna qiegħda taħkem id-dinja u l-kuxjenza tal-umanità tiġi trasformata f'kultura tal-ħajja. F'isem il-Mulej Ġesu. Tabita Imma tinsewx li intom tkunu ministri ta' dawn il-fejqan, ta' dan il-qawmien. Tridu tkunu intom ukoll li biżżejjed biex f'riġlejn Ġesu tidolbuh kuljum għal fejqan tagħkom, għat-tiġdid ta' ruħkom, għax hu fl-imħabba tiegħu sejħilkom għal glorja tiegħu ta' dejjem. U nnifsu iġeddidkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod.
Eżis uliedi, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rida tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grat tal-presbiteri, billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tirgħu il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isqfijiet. Tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u tat-tifsir tal-fidi Kattolika. Tridu intom tiċċelebraw bil-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Tridu intom, flimkien miegħi, titolbu l-ħnina ta' Alla għal poplu fdat lilkom. Intom u tħarsu bla għeda il-kmandament li titolbu dejjem. Tridu intom tingħaqdu dejjem aktar ma' Kristu il-Qassis il-Kbir li tgħallilu nnifsu lill-Missier bħala vittma bla teba għalina u flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u li-Superjur leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu eżis lill-Missier Alla li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddija tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema.
Addisa Maria Mala. San Michael. San Juan Battista. San Joseph. San Pietro, San Paul. Sant'Andrea. San Juan. San Giuda Taddeo. Santa Maria Maddalena. San Stefano. Sant'Ignazio d'Antiochia. Santa Perpetua o Santa Felicita. Santa Agnese. San Carlo Luanga o Sabu. San Girgor. Santo Estin. Sant'Atanasio. San Basilio. San Cirillo, San Metodio. San Martin. San Carlo Borromeo. San Roberto Bellarmino. San Benedetto. San Francesco, San Domenico. Sant'Ignazio da Loyola. San Francesco Saverio. San Tito Brandsman. San Juan Maria Vianney. San John Henry. San George Preca. Santa Catarina da Siena. Santa Teresa da Gesù. Santa Teresa da Calcutta. Beato Ignazio. Beata Deodata. Beato Carlo. Addisincollata alla. Uri hnina.
bil-mewt u l-qawmien tiegħek. Bil-miġja tal-Ispirtu Santu. Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa. Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dawn il-magħżulin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-magħżulin tiegħek. Birek qaddes u konsagra dawn il-magħżulin tiegħek. Ibgħat ħaddiema ġodda għal ħsad tiegħek. Għati paċi u ftehim tas-sew lill-popli kollha. Uri ħniena ma' kull min hu mġarrab. Qawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristus magħna. Kristu l-qatt talba tagħna. Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwab il-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna qegħdin nresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqa' tihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa. Bi Kristu Sidna.
Kun maħna mulej missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, minnek id-dinjità li għandu kull bniedem intqassam il-grazzi kollha. Bih kollox jimxi l-qoddim, kollox jitqawwa. Inti biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministeri ta' Kristu Ibnek. Sa minn żmien il-Patt il-qadim briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kotru. Għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert int xerrit l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar lill-poplu tiegħek. Hekk ukoll int xerrit fuq iliet Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm għad biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu ġbieħa u dell tal-ġid li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis intibgħat fid-dinja lill-ibnek lil Ġesu l-Apostlu u l-Qassis il-kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzin fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfin kif aħna, għatina n-nies li neħtieġu biex jgħinuna, aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox, id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġedded fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamel u Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad, jożżuh u jżommuh għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu r-rażan fl-imġiba. Jalla jkunu ħaddiema tajbin li jaħdmu id fit mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Evanġelju biex ċandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal sa truf l-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-altar tiegħek u l-midinbin jiksbu mill-ġdid il-ħbiberija miegħek u l-morda serħanu faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħbu magħna biex jitolbuk tħenn għal poplu fdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu l-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Il-Mulej Ġesu li l-Mulej dilku bl-Ispirtu Santu l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla.
ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ lill-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ lill-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ lill-misteru tas-salib ta' Kristu.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom li se nofrulek. Is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Inti konsagrajt lil-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba lil poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk fer kbir u nkantawlek. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr
ta lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof George li qiegħed jiċċelebra miegħi u mal-Isqof Anton. Ftakaru wkoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rid tagħmilhom presbiteri tal-Knisja tiegħek. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ignazju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Għamil mulej li din il-vitma qaddisa li aħna offrejnielek u li bija tqarbinna tqaddes lis-saċerdoti u lill-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maqudin miegħek fl-imħabba u jistoqilhom jaqdu lill-kobor tiegħek kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Nixtieq nawgura lis-saċerdoti ġodda tagħna, il-familji tagħhom, il-ħbieb tagħhom. Nistieden il-poplu qaddis ta' Alla biex nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet. Jina f'ħamis ix-xirka li s-saċerdoti tlabtom li kull ewwel ġimgħa tax-xahar niddedikawh fil-familji aħna s-saċerdoti reliġjużi fil-parroċċi għat-talb lill-qalb ta' Ġesu biex jagħtina d-don tal-vokazzjonijiet għas-saċerdozju. U dina it-talba ħerqana nħeġġiġa wkoll fl-ordinazzjoni ta' dawn it-tlet presbiteri ġodda. I would like to invite everybody, the people of God, to pray for vocations to the priesthood and to the religious life, including obviously the Society of Jesus. We need to pray because priesthood is a gift of the heart of Jesus. So every first Friday is going to be a special day of prayer for vocations in our diocese. And we pray for a special blessing on these new priests as we also ask them to bless us. Il-mulej ma'kom. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja iħariskom dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdu il-Ministeru ta' Presbiteri. Amen. Jagħmilkom għaddejja u xhieda fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu u ministri fidili ta' rikonċiljazzjoni. Amen. U jagħmilkom tassew rajja li tagħtu lill-fidili kollha l-ħobb sħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu miġbura hawn flimkien iberritkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Missa est. Regina Celi,
Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum li matula ġew ordnati 3 saċerdoti ġodda. Illum inżommu b'mod speċjali fit-talb tagħna lil Dun Malcolm John Saliba, Dun Karl Andrew Xkembri u Patri Rob Rizzo, kif ukoll lis-saċerdoti kollha. O Marija, idħol għas-saċerdoti biex jikbru fil-qdusija, ixandru l-kelma talla bil-kuraġġ, jiċċelebraw is-sagramenti bil-ferħ u jkunu qalb il-poplu ta' Alla. Għada filgħodu f'jum il-vokazzjonijiet, l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra l-quddiesa tal-ħadd mill-kappella taċ-ċentru tal-vokazzjonijiet fis-Seminarju tal-Virtù. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.